Il-Mużew Nazzjonali tal-Arti il-Muża se jiftaħ ir-riserva nazzjonali tiegħu li s'issa lanqas qatt ma nfetħet għall-pubbliku għal dawk li jkunu jixtiequ jżuru għall-interess jew għal skop ta' riċerka. Dan grazzi għall-investiment b'saħħtu li sar f'dan il-mużew li issa se joffri esperjenza holistika u unika lill-viżitaturi. Il-kuratur Kenneth Gambin, l-uffiċjal kap tal-operazzjoni tal-Heritage Malta, spjega għaliex l-arti li tkun diġà ġiet eżibita fil-mużew ma tibqax fil-wirja permanenti u timxi għar-riserva nazzjonali tal-mużew. Ħafna raġunijiet, l-ewwel raġunijiet ta' spazju biex teżibixxi dak kollu li kollu mużew, trid mużew mill-inqas it-triplu ta' dak li hemm illum. Barra minn hekk hemm raġunijiet ukoll ta' konservazzjoni. Gambin spjega wkoll li kull tip ta' arti għandha l-mod ta' konservazzjoni għalija minħabba li ħafna biċċiet ta' arti ma jistgħux jiġu esposti għal raġġi ta' xemx. Gambin spjega li l-arti li se tkun esposta għall pubbliku fil-futur se tkun qed tirrifletti l-kollazzjoni li hemm diġà fil-mużew. Hemm ħafna arti li tvarja mis-seklu bejn seklu 16 sas-seklu 20 anke 21. Però dak jippermettilna nagħmlu rotazzjoni u nbidlu ċertu kwadri li ma jibqgħux jidhru għal dejjem. Fl-okkażjoni tal-ġimgħa s-Servizz Pubbliku s-Segretarju Permanenti ewlieni Marju Kutajjar fisser ix-xogħol estensiv u restaw li ilu għaddew f'dan il-mużew anke fi żmien fejn kellu jingħalaq minħabba l-pandemija. Waqt li l-mużewijiet kienu magħluqin fl-imxija, fl-eqel tal-imxija, ħadd ma għad id-dar jew jieħu l-okkażjoni ma jagħmel xejn imma daħlu għax-xogħol u middew idejhom biex isir ir-refurbishment kollu li huwa meħtieġ fis-siti ta' Heritage Malta. Intant bħala parti mill-ġimgħa s-Servizz Pubbliku wkoll illum Heritage Malta fetħet mingħajr ħlas il-mużewiet tal-Belt Valletta fejn fost l-oħrajn ġiet esposta littra li bija Napoleon Bonaparte tal-kmand lil Ġeneral Desaj biex jibda jippjana l-invażjoni ta' Malta fl-1798 li għanqlet interess kbir fost il-pubbliku Malti.